50 sena mill-ewwel dira tagħha fil-maratona ta' Boston, l-atleta Katrin Schweizer irritornat tikkompeti fl-istess maratona. Fl-1967 kienet ħolqot sensazzjoni meta kisret kull regolament u marret tieħu sehem tant illi ftit kilometri mit-tmiem uffiċjali tal-maratona kienu ippruvaw jimbuttawha barra mill-korsa. Infatti ir-ritratt tagħha bin-numru 261 baqa' wieħed storiku meta dakinhar kienet għamlet ir-rotta f'4 sigħat u 20 minuta. Fil-maratona ta' din is-sena ta' 70 sena għamlet 42 km f'4 sigħat 44 minuta u 31 sekonda. Wara l-inċident ta' Schweizer fis-sena 1967 in-nisa tħallew jikkompetu fl-1972 sabiex imbagħad wara fl-1984 fl-Olimpijadi ta' Los Angeles il-maratona tan-nisa saret tagħmel parti mill-programm Olimpiku. Katrin Schweizer mis-sena 1967 ħadet sehem fi 30 maratona u fl-1974 saħansitra rebħet dik ta' New York fi 3 sigħat 7 minuti u 29 sekonda.